Għadna kif smajna l-aħħar parti tal-ġraja tal-miliet. Ġimgħa ilu f'nofs il-lejl rajna minn vers 1 sa vers 14 tat-tieni kapitlu tal-Vanġelu ta' San Luqa. Illi kien fih żewġ partijiet. L-ewwel parti kienet deskrizzjoni tal-ġraja x'ġara f'dawk il-jiem, f'dawk il-ġranet, Ċesari Awgustu sejjaħ ċensiment u Giuseppi minn Betlem jitla ma' Marija biex jinkiteb u hemmhekk titwielet it-tarbija u jgħidilna l-Vanġelu fis-sqieta Marija u meddita f'maxtura. Imma qrajna wkoll it-tieni parti ta' din il-ġrajja. It-tieni parti tikkonsisti fit-tħabbira tal-anġlu lir-rajja ta' dak li kien ġara. F'dawk li nħawi kien hemm xi rajja minn vers 8 l quddiem. Kien hemm xi rajja jiraw il-merħliet tagħhom bil-lejl. U hemmhekk għandna tħabbira tal-ġrajja li kieku ma kienx hemm it-tħabbira ta' din il-ġrajja, kieku rajja u forsi aħna wkoll ma konniex inkunu nafu x'ġara, mhux biżżejjed li jiġru il-ġrajjiet, imma hemm bżonn ukoll li xi ħadd iħabbarhom, li xi ħadd iwassalhom. Illum rajna t-tielet parti ta' din il-ġrajja fil-Vanġelu li għadna kif smajna u li minn din it-tielet parti ir-rajja jmorru jivverifikaw. Imorru jaraw jekk il-kliem li kien għalilhom l-anġlu hux minnu jew le. U r-rajja jmorru Betlem kif smajna u jaraw li t-tarbija flimkien ma' Marija u Giuseppi jgħidilna l-Vanġelu mimduda f'maxtura, ir-rajja bdew ifaħru lill-Alla, bdew jgħidu kull ma kien ġara, kull ma raw bajnejhom u semgħu b'widnejhom lin-nies ta' madwarhom. Marija għadet toss f'qalba dan kollu u l-Vanġelu jispiċċa llum billi fit-8 jum Giuseppi jagħti l-isem ta' Ġesu lit-tarbija. Għalfejn erġajt mort lura għal dak li jgħexna ġimgħa ilu fil-miliet. Għax dawn it-tlet partijiet ta' din il-ġrajja huma importanti ħafna l-ħajja tagħna tal-fidi. Il-ġrajja, l-ewwel għandna deskrizzjoni tal-ġrajja. Ekkedna minn vers 1 sa vers 8. Il-fidi tagħna mibnija fuq storja, fuq ġrajja. Mhix mibnija fuq idijat, mhix mibnija fuq fantasiji, fuq leġendi, imma fuq ġrajja. U tanti mibnija fuq ġrajja illi San Luqa għad attent biex jgħidilna illi kien fi żmien Ċesari Awgustu. Meta Kirinu kien tetrarka tal-Ludija. Għalilna preċejs min kien imexxi, parti mill-istorja tad-dinja, parti minn dak li ġara. Jiġifieri l-ġrajja ta' Alla li jsir bniedem tagħmel parti mill-istorja tagħna l-bnedmin, parti mill-istorja tad-dinja. Għalfejn qiegħed ngħidu dan? Għax sikwejt nisimgħu idijat illum fi żmienna illi jgħidu illi l-fidi tagħna mibnija sempliċiment fuq konvinzjonijiet li huma bbażati mhux fuq l-istorja, imma fuq invenzjonijiet ta' xi ħadd, tal-Knisja jew ta' xi ħadd fil-passat. Imma mhix din il-verità. San Luqa li qatt attent kif jikteb jgħidilna b'mod ċar li l-fidi tagħna jibbażata fuq fatti, fuq ġrajiet. Il-Vanġelu għalkemm mhux ktieb tal-istorja, mhux ktieb storiku bil-kriterji tal-istorja kif nifhmuhom illum, però huwa ktieb li jirrakkonta ġrajiet li ġraw, fatti, ġrajiet li ġraw. It-tieni parti tal-Vanġelu li smajna bħallum 8 ijiem tikkonsisti fit-tħabbira tal-anġlu lir-rajja. U aħna nħossuna ftit bħal dawn ir-rajja, aħna ma kunniex hemm. Ir-rajja ma kinux hemm u jitwiled Ġesu. Ir-rajja semgħu x'ġara. U bħalhom aħna smajna x'ġara, ma konniex hemm. Għalkemm qegħdin nitkellmu fuq fatti, fuq ġrajiet, imma aħna ma konniex hemm. U allura din il-ġrajja ċentrali, l-aħbar tal-anġlu lir-rajja, bħalma kienet importanti u essenzjali għalihom, hija importanti u essenzjali għalina. Kull darba li aħna niċċelebraw l-Ewkaristija, aħna nagħmlu l-esperjenza tar-rajja. Nisimgħu aħbar tajba,
qari mill-aħbar it-tajba, qari mill-Vanġelu skont l-istess kliem li jużaw l-anġli meta deru lir-rajja. Evangelizzejn, ġejna biex natukom, ġejt biex natikom aħbar tajba. U aħna kull darba li nisimgħu il-Vanġelu, mhux biss il-Vanġelu li jfakkarna, li jħabbrilna l-ġraja ta' twelid ta' Ġesu, imma l-Vanġelu li nkunu hemm b'moħħna u b'qalbna, nkunu hemm b'moħħna u b'qalbna, l-aħbar taw l-aħbar nistgħu mmorru jew le dak li aħna fl-aħbar it-tajba. U allura niġu għall-Vanġelu tal-lum. Veru li tweldilna Salvatur. Nistgħu aħna b'xi mod nivverifikaw bħar-rajja. Ir-rajja meta marru fl-ar u raw li t-tarbija infisqija mimduda f'maxtura, raw lil Marija u lil Ġuseppi, ir-rajja emnu, ir-rajja verifikaw, ir-rajja qalu veru dak li qalulna l-anġli u bdew ifaħru lill-Alla. U mhux biss, bdew ma wkoll ixandru din il-ġrajja. Din l-esperjenza tar-rajja kif tista' tolqot lilna? Kull darba li aħna nisimgħu il-kelma tal-Alla bħar-rajja u nippruvaw bħalhom nitkellmu flimkien, ir-rajja tkellmu flimkien u qalu ejja ħammorru Betlem ħanaraw x'ġara. Il-fidi ma ngħixux weħedna, ħadd ma jgħixha waħdu l-fidi. Imma rridu nitkellmu flimkien u ngħinu lil xulxejn fit-twettieq tagħha, ngħinu lil xulxejn fil-verifika tagħha. Meta aħna nippruvaw ngħixu dak li aħna nisimgħu fil-Vanġelu u nħossu f'qalbna lejna l-paċi ta' veru, il-ferħ ta' veru, u ngħidu f'qalbna iwa Ġesu għandu raġun, iwa veru dak li jgħid il-Vanġelu minnu, iwa veru dak li jgħid il-Vanġelu jerfgħu lill-bniedem, jerfani lil kull wieħed u lil kull waħda minna. Il-Vanġelu ma jkissirx, ma jaffiċ kull darba li aħna nisimgħu il-kelma. Nagħmlu l-esperjenza tar-rajja, jimtlew il-pulmuni tagħna b'nifs ġdejt, barja ġdida, nimtlew b'enerġija ġdida, nimtlew pożittività ġdida. U meta aħna nippruvaw nwettqu dak li nisimgħu, allura nibdew ngħidu anki lilna nfusna, imma mhux biss anki lill-oħrajn. Ġesu għandu raġun, il-Vanġelu għandu raġun. Allura dawn it-tlet momenti tal-Vanġelu huma l-esperjenza tal-fidi tagħna. Għad ħafna attent sal-Luqa x'jikteb u kif jikteb. Il-ġrajja, id-deskrizzjoni tal-ġrajja, l-aħbar tal-ġrajja, l-anġlu jħabbar lir-rajja, l-aħbar li aħna nisimgħu hawnhekk, kull darba li aħna nipparteċipaw għall-qudiesa u nisimgħu l-kelma tal-Alla u l-verifika tal-ġrajja. U nista' ngħidilkom, il-verifika tal-ġrajja, dak li l-anġli ħabbru lir-rajja, dak li aħna nisimgħu hawnhekk, iseħħ mill-ewwel malajr fl-Ewkaristija. Dal-għodu stess, dak li aħna smajna, dik it-tarbija infisqija u mimduda f'maxtura, se tiġi qudiemna hawnhekk fl-Ewkaristija. Taħt il-forma ta' ostja, taħt il-forma ta' biċċa ħobs, f'maxtura għall-ikel tagħna, f'Betlehem, fid-dar tal-ħobs, fil-Knisja li mhix għajr il-post minn fejn aħna niġu nitmantnew, niġu niklu. Il-maxtura tagħna l-artal. L-ikel tagħna u Ġesu tarbija tad-dem u l-laħam, imma din id-darba fil-forma tal-ħobs. Allura dak li l-anġli qegħdin iħabbrulna, dak li ħabbru lir-rajja, dak li qalulna li ġara ġimgħa ilu, aħna nistgħu ngħixuh f'kull Ewkaristija, f'kull qudiesa. Ejjew inħossuna tassew ix-xurtjati li qegħdin nibdew is-sena barka hekk kbira. Li aħna nistgħu mhux biss nisimgħu il-ġrajja, mhux biss tiġi mħabbra lilna l-ġrajja, imma ngħixuha l-ġrajja. Ngħixuha. Aħna l-insara ma nfakrux dak li ġara, imma nerġgħu ngħixu dak li ġara. Alla tagħna billi huwa ħaj, Ġesu
billi warxu xtat mill-mewt mhux storja tal-passat, mhux rakkont li għadda, imma esperjenza li aħna nistgħu ngħixu. Kull darba li aħna nippruvaw nivverifikaw bħal rajja jekk l-aħbar li smajna ix minna jew le.